Fl-2014 f'Malta ingħataw 314 il-ċittadinanza lil persuni ta' nazzjonalità barranija u kienu l-Ingliżi l-iktar li kisbu l-passaport Malti. Fil-fatt 29.6% minn dawn kienu ġejjin mir-Renju Unit, segwiti mit-Taljani b'10.2% u r-Russi 7%. B'kollox 52% ta' dawk li kisbu ċittadinanza Maltija kienu ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, filwaqt li 47% le. Fl-Unjoni Ewropea kollha ingħataw 889,000 ċittadinanza b'10.4% minnhom ikunu għal ċittadini mill-Marokk, 4.6% għal ċittadini mill-Albanija u 4.2% għal ċittadini mit-Turkija. Minn dawk kollha li kisbu ċittadinanza ta' xi pajjiż ieħor Ewropew fl-2014, 89% kienu mhux ċittadini tal-Unjoni Ewropea, differenza kbira mix-xejra f'pajjiżna. Dawn in-numri jfissru li mill-2009 kien hemm iktar minn 5 miljun persuna li kisbu ċittadinanza ta' pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea.